San Ġiljan għandna policy li inti fil-UCA ma mhux suppost tibni. UCA huwa dak li huwa Urban Conservation Area, mhux suppost tibni. Imma għal San Ġiljan ta' Sliema, jekk inti se tiftaħ guest house, inti tista' tagħmilha. Mela jiena anzjana, ili ngħix ġo triq Sant'Angelo jew triq tal-Karmenu ġifieri il-core village tagħna. Fejn f'pajjiżi oħra l-core villages tagħhom jippreservawhom u jagħmluhom bħala vetrina għat-turisti. F'daqqa waħda dal-anzjan ħdeħ se jkollu guest house. Issa l-guest house ħafna drabi se jkunu żgħażagħ li deħlin fis-satej fit-3 fil-5 fis-sakra jħabbtu jkissru jfarku. U allura l-erja kollha ma tibqax b'dak il-mod. F'lokalitajiet oħra jistgħu mhux suppost isiru, imma f'San Ġiljan u f'Taslima għax iddeċidejna li hemmhekk in-nies ma jorqdux jew iddeċidejna n-nies hemmhekk jistgħu jissapportu għax in-negozju jiġi qabel l-individwu. Allura ħriġna il-permess. U jiena bħala sindku u bħala persuna jiena jgħidu li jimbajas favur il-residenti. Għal jiena tħalt fil-politika u tħalt f'dan ir-rol biex nkun il-vuċi flimkien moħrajn mhux l-uniku wieħed għal-residenti għan-nies. U ma nċedix mhux fis-sens għax superf, għax nemmen li jisma' ir-resident dejjem jiġi l-aħħar. Għaliex jiġi dejjem l-aħħar? Għaliex tal-imwiet u s-siġġiet dejjem jerbu? U għaliex dal-anzjan wara lilu 40-50 sena jgħix fil-Kwiet għandna każ partikolari, sa ma nidħolx fid-dettalji biex ma każ partikolari. Mela da se jibni guest house. Ħdeħ imis ma l-appoġġ tiegħu hemm familja li għandha persuna b'diżabilità. Dan il-persuna barra li din sa toħloq problemi għax sa tbiddel l-erja u allura sa tiġi kommerċjalizzata iktar, dan il-persuna għandu tat-tifel. U tat-tifel ibati bil-fizz. Tista' timmaġina da tifel ngħidu tifel għandu 30 sena, ma bioloġikament għandu 30 sena. Tista' timmaġina dar ir-raġel x'ħajja se jgħaddi? U mbagħad titkellem u jgħidulek mhux kulħadd għandu l-problemi tiegħu. Ġifieri kulħadd għandu l-problemi tiegħu. Ġifieri aħna wasalna f'din is-sitwazzjoni ta' salvaġiżmu. Taf jekk hemmx evidenza medika li hemm irbit bejn storbju eċċessiv li bla dubju fil-kostruzzjoni ma' ġembek se jkun. Jiena naħseb li xi ħadd li l-epilepsija. Xi ħadd li jbagħti minn ċertu kondizzjonijiet tibda minn filgħodu sa flaxija taqqab u tkisser. Dal-persuna huwa persuna bil-bżonnijiet speċjali. Jiġifieri ma jifhimx għalfejn dal-fdaqqa waħda dal-istorbju kollu. U dat-tifel jiġifieri mhux biss ibgħat mill-epilepsija, imma wkoll huwa tifel bi bżonnijiet speċjali. U jgħix eżatt bib ma bib. L-appoġġ huwa l-istess. U titkellem u jgħidulek imma mhux kulħadd għandu l-problemi, żgur kulħadd għandu l-problemi, ma nisperaw m'għandekx il-problemi li għandhom dil-ġenituri ta' dan. Li kont inti il-policy maker fuqha dil-affari, li kont il-policy maker mhux fuq dil-affari biss. Situazzjoni bħal di kif kont akkomoda liha għax ovvjament ħan argumenta forsi in-naħa tal-iżviluppatur jew ta' min qed ibih dik il-plott. Għandna mela sewwa x'jiena nċertajt wieħed li għandu l-epilepsija bib ma bib miegħi, il-plott tiegħi ma nistax inbiħħa. Dan il-valur ovvjament jekk nista' nagħmilha guest house. Ovvjament. Ħaġa li nemmel il-polisija żbaljata, ħanibdew minn hemm. Ġifieri ma nattakkax biss l-iżviluppatur, nattakka l-policy. Jiena l-policy dejjem. U nattakka l-policy għal fatt li nikkritikaw il-Partit Nazzjonalista u rajt li sow u nkun l-ewwel wieħed li nikkritikah li fit-2008 għamel ir-razzjonalization għamilha kif għamilha. Ma taqbilx ma assolutament ma naqbilx, ġifieri m'għandix problema ngħidha li imbagħad kellna li l-Partit Laburista li tal-applajta li se jbiddel fit-2013 dawn il-policies u mhux biss ma biddilhomx imma għamilhom iktar fini biex ikun jista' skużi fotti. U tallem jara ftit il-loopholes kif jiftaħ. Ġifieri il-policies huma imnelħin. Mela, tlaqna?